Sentejn ilu l-kandidat għal kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech kien investigat minn istituzzjoni ta' kontra l-frodi fit-taxxa wara li nstabu n-numru ta' regoltajiet u ordnawlu jħallas 17,000 euro f'pendenzi ma tal-VAT. Rapportat dan it-Times li konfermat li fl-2018 id-Departiment tat-Taxxa sab dħul mhux iddikjarat u numru ta' depożiti fil-bank mingħajr spjegazzjoni min-naħa ta' Grech. Dan kollu seħħ fuq medda ta' snin qalet it-Times. L-istess gazzetta qalet li filwaqt li l-kandidat tal-fazzjoni ta' Simon Busuttil ta' spjega dwar id-depożiti fil-banek xorta waħda kien baqa' il-fatt li kellu dħul mhux iddikjarat. Grech kien imwissi minn tat-taxxa li kellu ħafna pendenzi fi ħlasijiet li jmorru lura saħansitra għal 12 sena. Il-ħlas ta' 17,000 euro f'pendenzi ma tal-VAT huwa każ separat minn pendenzi oħra li kellu ma tat-taxxa. Fil-fatt Grech ħallas ma 30,000 euro fi ħlasijiet pendenti f'taxxa wara li kien wera l-interess li kontesta għall-elezzjoni ta' kap tal-Partit Nazzjonalista. L-awditjar fuq il-kandidat tal-establishment sab ukoll li bħala avukat tal-familja Grech ma kellux kont bankarju separat fejn jitfa' l-flus li jkun qala mix-xogħol iżda fil-kont fejn jiddepożita flusu. Dan mela diffiċli biex l-awtoritajiet jintraċċaw l-ammonti propja ta' flus li daħħal Grech mix-xogħol. Hawnhekk ingħatat spjegazzjoni li daħlu xi flus fil-kont bankarju minn xogħol ekstrakurrikolari li għamlet martu fl-iskola fejn taħdem. It-Times qalet li finalment l-awtoritajiet tat-taxxa taw 40% skont fuq l-ammont tax-xabbli ta' dħul li daħal fil-kont bankarju mingħajr ma ġie spjegat minn fejn ġie. Fuq medda ta' 5 snin tat-taxxa jistmaw li kien hemm ma' 43,000 euro fi dħul mhux iddikjarat u dan wara l-40% tnaqqis li ngħata mill-istess awtoritajiet tat-taxxa. Sar magħruf ukoll li Bernard Grech ġie mdaħħal f'livell inqas tax-xabbli minn dak li fil-verità jirrifletti dħul veru tiegħu bħala avukat. Il-ġimgħa fil-għaxija ġurnalista One News prova jsaqsi mistoqsijiet lil Bernard Grech qabel ġie mblukkat u mbottat mill-bodyguards ta' Bernard Grech. Ir-rapport ta' due diligence li twettaq minn 3 persuni mqabda mill-Partit Nazzjonalista biex jarbel iż-żewġ kandidati għat-tmexxija tal-partit jgħid ċaru tont li Bernard Grech ħeba u ma tax l-istampa kollha dwaru. Mistoqsi dwar dan il-fatt dak li qed jaspira li jkun kap tal-oppożizzjoni kien evażiv u skomdu ħafna u baqa' jirrepeti l-istess sentenza li mekella assolutament xejn x'taqsam mal-mistoqsija. Il-bieraħ ġie ppubblikat ir-rapport ta' due diligence li qal ukoll li inti murejx l-istampa kollha lil dan il-panel tal-esperti għaliex ħbejtilhom inti. Il-panel tal-esperti jgħidu fir-rapport illi jiena fil-fatt m'għandi ebda pendenzi hemm ċertifikat maħruġ mill-Kummissarju tat-Taxxi. Il-panel jgħid li din is-saga ħarġet lejn l-aħħar u fl-intervisti inti ħbejt din il-parti. Mad-Dipartiment tat-Taxxa hemm ċertifikat uffiċjali korrett u legali illi jiena m'għandi ebda pendenzi ħbejtilhom inti tat-taxxa. Ħbejtilhom. Hija risposta. Ħbejtilhom inti.